Wara li l-Ministru tal-Ġustizzja baqa' jdur mal-lewża u ma qal xejn, u wara li l-Prim Ministru li sab ma' wiċċu sitwazzjoni li qisu ma kienx qed jistennija ħarab kull domanda, din id-darba kien imiss li l-Viċi Prim Ministru jara kif se joħroġ mill-loqda li daħħalhom fiha Carmelo Abela. Staqsejna lil Chris Fearn mistoqsija diretta. Meta se ssir l-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kif ġie ordnat li jagħmel il-Gvern wara r-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa. Ħansaqsik domanda bħala Viċi Prim Ministru. Id-data tal-inkjesta indipendenti ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Prim Ministru diġà għamel il-pożizzjoni tiegħu ċara li qed jistudja flimkien mal-Avukat Ġenerali l-implikazzjonijiet. Il-Prim Ministru ma tax data, il-Ministru tal-Ġustizzja ma tax data, aħna data nixtiequ. Għandkom data? Mela, nerġa' nirrepeti, il-Prim Ministru għamela l-pożizzjoni tiegħu ċara li qed jiddiskuti anke mal-Avukat Ġenerali l-implikazzjonijiet ta' inkjesta separata minn dawk li diġà għaddejjin. Ir-reazzjonijiet tal-Prim Ministru, tal-Viċi tiegħu u tal-Ministru tal-Ġustizzja jagħtu l-impressjoni li ma kienux qed jistennew għall-istqarrija li għamel Carmelo Abela ġimagħtejn ilu meta qal li l-Gvern Malti se jordna inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. The Maltese government has declared that it will be holding a public inquiry to investigate the wider circumstances. Tantu hekk li issa anke l-Viċi Prim Ministru Chris Fearn ma kellux il-ħila jagħti data għal din l-inkjesta. Iktar tard kellna l-opportunità nistaqsu l-istess mistoqsija lil Ministru Ian Borg li wkoll konvenjentement għażel li jistaħba wara l-Prim Ministru. Id-data dwar l-inkjesta tal-indipendenti dwar it-tita. Ma għandi xejn żied miżid ma dak li qal il-Prim Ministru. Fir-rapport tas-26 ta' Ġunju l-Kunsill tal-Ewropa qal li din l-inkjesta għandha tissejjaħ fi żmien 3 xhur. Il-3 xhur jiskadu fis-26 ta' Settembru. Sa dan it-tant il-Parlament huwa aġġornat sas-7 Ottubru.